Fil-katakezi eżisti se nkomplu nitkellem magħkom dwar waħda mill-missjonijiet ta' Ġesu li qed nitkellem fuqha bħalissa f'dal katekeżijiet. Jiġifieri li Ġesu ġi biex fost li salvana jaħfrilna dnubietna jeħlisna mill-jasar ta' dnub mill-ħakma tax-xitan. Fuq dan kollu Ġesu wkoll ġie jurina il-wiċċ ta' Alla l-Missier. Ġesu ġie jurina min huwa Alla vera lina huwa Missier. Jurina li huwa hu iġbija verament għall-Missier. U Ġesu ġie jurina wkoll min aħna ulied adottivi. U rajna li Ġesu jurina dan bil-kelma tiegħu u bl-emiel tiegħu. Imbagħad rajna wkoll eżisti Ġesu u kif iġib ruħu bħala iben il-Missier u dan qegħdin narawh għal żewġ raġunijiet. L-ewwel raġuni hija sabiex aħna nsiru nafu iktar lil Ġesu u t-tieni waħda għax Ġesu huwa l-mudell tagħna kif huwa hu iben il-Missier hekk ukoll aħna bil-qawwa tal-Ispirtu Santu iridu nkunu. Dak li Ġesu huwa b'mod naturali, ġifieri b'dak li huwa hu bħala Alla, aħna rridu nsiru bil-grazzja, bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. Din hija realtà tremenda kieku aħna nemnuha, kieku aħna nifhmuha, kieku aħna ngħixuha u nikkontemplawha u neħtlu fiha. Dak li Ġesu hu inkwantu li huwa Alla li sar bniedem, aħna msejħin li nkunu bil-grazzja tal-Ispirtu Santu. Hija verament grazzja kbira. Aħna msejħin li nkunu bħal Ġesu liet. U għalhekk qegħdin naraw eżistijej kif Ġesu ġab ruħu bħala eben. U mingħajr ma nirrepeti ħansemmi l-ewwel 4 aspetti li rajna u nkompli llum b'aspetti oħrajn. Rajna li Ġesu jsejħel Alla bħala Missier, Abba. It-tieni rajna li Ġesu huwa mibgħut f'isem il-Missier. It-tielet rajna kif Ġesu huwa konxju mill-fiduċja li l-Missier għandu fih. U r-raba' rajna kif Ġesu jgħix bil-Missier. Illum ħankomplu naraw eżistijej aspetti oħrajn dwar ir-relazzjoni ta' Ġesu mal-Missier. Li nerġa' ngħid qegħdin hemmhekk biex narfu aktar lil Ġesu imma wkoll biex nifhmu aħna kif iridu ngħixu ir-relazzjoni tagħna mal-Missier. Il-ħames aspett li ħanaraw illum nibdew bih nkomplu għaddejjin għax hemm diversi aspetti li nixtieq nippreżentalkom huwa Ġesu huwa ħaġa waħda mal-Missier, din l-intimità, din l-għaqda fil-imħabba, fil-rida, fil-volontà, fil-verità, ħaġa waħda mal-Missier. F'San Ġwan kapitlu 10 vers 30 inħeġġiġkom kif għamilt fil-katekeżijiet oħrajn li tieħdu nota ta' dawn il-vrus, tħażżu l-Bibja tagħkom, tikbu dawn il-vrus, ħalli bekk aħna siru meħtla ħafna tal-kelma t'Alla. Mela f'San Ġwan kapitlu 10 vers 30 Ġesu jgħid jiena u l-Missier aħna ħaġa waħda kemm sabiħa. Jekk li Ġesu jgħid il-ħaġa. F'San Ġwan l-istess kapitlu 10 vers 38 jgħidilna il-Missier huwa fija u jiena fil-Missier. Ara din il-ħaġa waħda qiegħed ifisser aktar jien fil-Missier, il-Missier fija. F'San Ġwan kapitlu 16 vers 15 imbagħad jgħidilna dak kollu li għandu l-Missier huwa tiegħi. Hekk din l-intimità, din il-ħaġa waħda naraw li anke l-qudiem Ġesu jixtieqha aħna miegħu huwa magħna u aħna bejnietna. Meta f'San Ġwan kapitlu 17 jitlob għat-talba tal-għaqda l-unità li Alla jixtieq. Din il-ħaġa waħda eżisti. L-iben irid ikun ħaġa waħda mal-Missier, mhux biss fit-Trinità, imma anke aħna. Aħna l-Missier jixtieq li aħna nkunu maqudin ħaġa waħda miegħu. Li kull ma huwa tal-Missier huwa tiegħi. Kull ma huwa tal-Missier huwa tiegħi. Kif jgħid il-Missier fil-parabola, kull ma tiegħi huwa tiegħek. Aħna verament inħossuna daqshekk u liet dan il-Missier li kull ma għandu l-Missier huwa tagħna. Aħna għandna din il-fiduċja, aħna għandna hekk din ngħixu minn dil-pożizzjoni ta' wlied li jien bħala iben il-Missier fis-saltna kull ma għandu l-Missier huwa tiegħi.
mhux biex imberbaq ġidu kif għamil l-ben il-ħali, imma lanqas biex inkun bħal l-ben il-kbir li ngħix fid-dar tal-missier imma qatt min konxu li jiena eben. Aħna xi drabi jekk nitolbu xi ħaġa lil Alla tagħna isna qegħdin nitqansħu forsi nċaqalqulu qalbu. Meta dak li hu tajjeb għalina huwa diġà tagħna eżistijej. Però mo speċjali kull mandu l-missier huwa tiegħi. Naħseb li dina rridu nifhmuha aħna bħala awliet, irridu nifhmu anke l-Ispirtu Santu. Ġesu jgħidilna li ħajatina l-Ispirtu mill-missier. L-Ispirtu li jiġi mill-missier huwa tagħna. L-ikbar grazzja li aħna għandna nqisu li hija tagħna hija l-Ispirtu Santu li walla nnifsu. Kemm għandna bżonn umiltà maħbubin tiegħi biex narfu dan id-don kbir. M'hemmx kliem biex ngħidilkom kemm hu kbir. Id-don tal-Ispirtu tal-Alla li jammar fina, l-istess Spiritu illi l-missier jibgħat fuq Ġesu fil-mamudija tiegħu fix mara Ġordana. Imbagħad Ġesu jkompli eżisti jurina hekk is-sitt aspetti li noħroġ l-għaqda tiegħu mal-missier din il-ħaġa waħda ma xtaqt nenfasizza kif Ġesu jibqa' maqut mal-missier fid-dbatija, fis-sofferenza. F'San Ġwan kapitlu 16, vers 32, jgħidilnek: Ara tiġi s-sija u ġa waslet meta tixterdu kull wieħed lejn daru, qed jgħid l-apostli hawnhekk, u li tħalluni waħdi, kemm hija kera wiebsa. Dawk li kienu qrib tiegħu ħalluh waħdu. Imma Ġesu kompli jgħid iżda waħdi minix għax il-missier huwa miegħi. Kemm sabiħa żistijej li ben li jaf li anke jekk kollox qed idur kontrih, il-kapijiet tal-reliġjon ludija dawk li suppost jafu femmu Ġesu jaħduha kontrih. Il-politiċi jikkundannaw ħal-mewt minħabba l-biża li kellhom il-poplu fil-persuna ta' Pilatu. Dawk li huma qrib tiegħu l-apostli jitilquh waħdu. U Ġesu lejx min idur il-missier huwa miegħi. U din eżisti anke hawnhekk Ġesu għandu xi jgħallimna ħafna lilna. Aħna xi kultant ngħidu ma kollox jiġina ħażin, ngħaddi kollox ħażin. Ġesu ma jiffokax fuq il-ħażin li kienet jiġrilu. Lanqas ma jdur joħodha kontra l-missier, anzi jgħid il-missier huwa miegħi f'din id-dbatija. Kemm għandna bżonn aħna bħala awliet mhux niġġudikaw lil Alla. Aħna għandna fina din it-tendenza diabolika li niġġudikaw lil Alla. Mentri Ġesu kien jistrieħ falla l-missier. Moħħu mistrieħ li l-missier huwa miegħu. U Ġesu jibqa' maqut mal-missier. Ejja waħna wkoll fid-dbatija tagħna nibqgħu maqudin mal-missier tagħna tas-seba'. Is-seba' aspett eżisti fejn naraw li Ġesu għex bħala eben, naraw li Ġesu jitkellem mal-missier. Jiddialoga miegħu dak li aħna nsejħulu t-talb. Hemm diversi momenti, però ħanħu żewġ momenti partikolari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Nirranejt hemm iktar fil-Evanġeli, però ħanħu tnejn ġest noħodhom bħala eżempju li Ġesu jitkellem mal-missier. F'San Ġwan kapitlu 11, Vrus 41 sa 42 qabel ma Ġesu qajjem il-Lażru mill-mewt, il-Vanġelu jgħidilnek: Ġesu refa' għajnejh il fuq u qal: Missier, inrodlok ħajr li smajtni, kont naf li inti dejjem tismani, imma qed dan minħabba n-nies li hawn madwari biex huma jemmnu li inti batni. Ara, qabel ma Ġesu jkellem il-Lażru, qabel ma Ġesu jindirizza l-mewt, qabel ma Ġesu jindirizza l-problema, huwa jitkellem mal-missier u jagħmel qatt ta' fiduċja fil-missier. L-ewwel ħaġa li jagħmel iffaħħar lill-missier tal jisimgħu. Imbagħad juri l-fiduċja tiegħu kont naf li inti dejjem tismani. Imbagħad jitolbu din ħaġa minħabba n-nies biex jemmnu. Imbagħad Ġesu qajjem il-Lażru bil-mewt, imma qabel jidħol fid-dialogu mal-missier. L-istess naraw il-Ġesu qabel passjoni jidħol fid-dialogu mal-missier. Meta
Fl-istess Vanġelu skont San Ġwan kapitlu 12 veru 27 sa 28 biex ngħidlek għandna l-verżjoni tal-Ġetsemani skont San Ġwan jgħidilna hekk il-Vanġelista. Issa Ġesu qed jgħidlek, issa qiegħed inħoss ruħi mħawda. X'naqbad ngħid? Missier, eħlisni minn din is-sija, imma jien għalhekk ġejt għal din is-sija. Missier, għati glorja lill-ismek. Araw eżisti Ġesu fil-passjoni jitkellem mal-missier bħala ibnu. Mux jiġġudika l-alla l-fejadin minn dil-ġrajja, mux juħada kontriħ, mux jissupervja, mux jisabbat saħja, mux jqatta l-karti mal-missier, ma le, jitkellem miegħu u jafdaħ. Eżisti, jitkellem, jitlob, Ġesu kien jitlob. U t-talb ta' Ġesu x'kien? Intimità mal-missier. It-talb ta' Ġesu kien Ġesu jingħaqad ħaġa waħda mal-missier. U hawnhekk eżisti irridu nifhmuha sewdina. Ġesu kien jitlob. U li kien Alla li sar bniedem tarab u tarab ħafna xi drabi nsibuh jagħmel il-jieli fit-talb jitkellem mal-missier. U aħna l-istess għandna bżonn nitkellmu tant mal-Alla tagħna. Nkunu familjari miegħu, niddialogaw miegħu, niftħu qalbna miegħu, nfittxu rieda tiegħu. It-tmien ħaġa li naraw li Ġesu anka jagħmel eżistijaj bħala iben huwa li iħobb lill-missier. U l-imħabba ta' Ġesu bħala iben lejn il-missier mhix xi emozzjoni, mhijiex xi ħass, però hija id-deċiżjoni li jagħmel ir-rieda tal-missier. Fil-kelma tal-eżistijaj li aħna nħobbu lil Alla tfisser li nobduh, li nagħmlu dak li jgħidilna. Xi drabi aħna l-imħabba tagħna lejn Alla ma nafx kif inħarsu liha u naħsbu li hija xi ħass, xi emozzjoni, mentri fil-kelma tal-Alla li tħobb il-Alla tfisser li inti tobdi lill-Alla, li tagħmel ir-rieda tiegħu, li tfittex tagħmel dak li hu jixtieq minnek u dan mhux b'impożizzjoni fuqek imma batta mħabba. Meta aħna nitkellmu minn Alla bħala qed jimponi fuqna għax aħna maħniex wuliedu, ma nħobbuhx. Imma l-ulied li jħobbu l-missier jagħmlu li jridu. U Ġesu hawnhekk għal darb'oħra u mudell għalina, Ġesu kien ekkex mal-missier. F'San Ġwan kapitlu 6 vers 38 insibu li Ġesu jgħidlek jiena nżilt mis-sema mhux biex nagħmel ir-rieda tiegħi, imma r-rieda ta' min bagħtni. U qabeltilkom Ġesu kien konxju li mibgħut mill-missier. Kapitlu 14 vers 31 jgħidilna iżda ħalli d-dinja taraf li jiena nħobb il-missier. Ara kemm qawwija. Hawnhekk qabel ma mura l-passjoni. U kif uħobb il-missier? U li nagħmel kif ordna lill-missier. Ħalli d-dinja taraf li jiena nħobb il-missier u li nagħmel kif ordna lill-missier. Ġesu iħobb il-missier billi jagħmel ir-rieda tiegħu. Anke meta inni kienet tfisser is-salib. U rid li d-dinja taraf kif tħobb il-missier billi tobdih. Billi tagħmel ir-rieda tiegħu għalik. Id-dinja hekk tittaraf anka l-imħabba tagħna lejn Alla meta tarana nagħmlu ir-rieda tal-Alla. L-istess San Ġwan kapitlu 18 vers 11 insibu dal-kliem imma Ġesu qal lil Pietru erġa' daħħal is-sejf fil-għand tiegħu. Forsi l-kalċi li tani missieri ma nixorbux. Ġesu ma provax jaħarab mir-rieda tal-missier. Anka meta Pietru kemm fil-Vanġelu ta' San Ġwan, kemm ta' San Mark, Luqa, Mattew, Pietru b'xi mod jipprova iżomm il-Ġesu milli jmur għall-passjoni. Meta Ġesu darba minnhom ħabbar il-passjoni, nafu li ħabbaret l-darbit, imma Pietru jgħidlu ma jkun dan qatt minn għalik u Ġesu jgħidlu warab minn quddiem ja xetan għax int m'intix taħsibha bħala Alla ma moħħok fl-affarijiet tal-bnedmin. U l-istess ħaġa jagħmel hawnhekk, Pietru jipprova jiddefendi l-Ġesu, imma Ġesu fid-darbtejn il-Pietru jwaffqu. Għaliex Ġesu laqqas in-nies qrib tiegħu ma jrid li jbeduh mill-missier. Eżisti l-imħabba ta' Ġesu kienet tant radikali għal Alla l-missier. Tant rid jagħmel ir-rieda tiegħu tolkos li meta ta' madwaru ppruvaw iżommuh għalilhom le, anzi għalilhom itilqu minn qudiemi. Itlaq minn qudiemi għax xitan. Eżisti din hija realtà li anke aħna biex inkunu li vera l-missier xi drabi rridu nsiktu il ta' madwarna. Illi għax ma jifmux
il-pjan tal-Alla meta ngħaddu mid-batija, jippruvaw dawruna kontra Alla, jippruvaw wafquna milli nibqgħu mixin nagħmlu ridet Alla b'mod radikali. Imma aħna rridu ngħidu forsi l-kalċi li tan il-missier jien ma nixorbux. Ir-rieda tal-missier mhux ħanamilha anke meta hija ibsa għalija. Hawnhekk toħroġ eżistijek verament l-identità, l-intimità, l-imħabba ta' Ġesu lejn il-missier. Imbagħad eżisti Ġesu wkoll id-disa ħaġa li rrid ngħid. Ġesu fir-relazzjoni tiegħu mal-missier, Ġesu jagħmel dak li jara il-missier jagħmel. Din hija vera sabiħa hija biex ngħidu hekk dan huwa l-mod kif Ġesu kien jevanġelizza. Dan huwa l-mod kif Ġesu kien jagħmel pastorali tiegħu. Ħanaqraw il-vers u mbagħad nispjegalkom. F'San Ġwan kapitlu 5 vers 19 jgħidilnek. Tassew ngħidilkom li liben ebda ħaġa ma jista' jagħmel minn rajh jekk ma jarax il-missier u jagħmilha. Għax il-ħwejjeġ li jagħmel il-missier jagħmelhom liben ukoll bħalu. Aħna eżistijej bħala wlied adottivi tal-Alla ninnutaw li fil-Vanġelu Ġesu batna nagħmlu aħna l-istess affarijiet li jagħmelu. Ġesu pritka batna nipritkaw, Ġesu ħafer batna naħfru, Ġesu fejja batna nfejqu. Ġesu tagħna l-Ewkaristija, Ġesu jibatna nikkonsegraw l-Ewkaristija mazza. Ġesu jibat il-Knisja l-inna bħala wlied il-missier nagħmlu li hu l-liben il-kbir jagħmel. Issek aħna nagħmlu dak li jagħmel Ġesu, aħna nkun qegħdin nagħmlu dak li jagħmel il-missier. Għax Ġesu jagħmel dak li jara l-missier jagħmel. Però din x'talima kbira tatina dwar kif Ġesu għex il-missjoni tiegħu. Ma speċjali din għal kull min għandu missjoni, l-kol kemm aħna għandna missjoni, li il-missjoni titlaq mill-kontemplazzjoni, ċe minn dak li inti tara. Ġesu ma jivvintax xi pjan pastorali, Ġesu ma jivvintax xi metodu, Ġesu jara l-missier x'qed jagħmel u jagħmel dak li l-missier qiegħed jagħmel. Eżisti tidher daqshekk sempliċi, aħna bħala Knisja dak li suppost qegħdin nagħmlu. Aħna bħala Knisja suppost qegħdin nikkontemplaw f'intimità Alla x'inhu jagħmel fi żminijietna. Mhux qed jagħmel għax aħna għandna l-manija. Aħna dejjem bidu nakkużaw l-Alla mhux qed jagħmel. Flok ikonna qalb umli miftuħa u naraw dak li Alla qed jagħmel. U dak li l-missier qed jagħmel nagħmluh aħna wkoll. Imma rridu naraw, rridu konna il-ħajja kontemplattiva. Meta it-talb, il-kontemplazzjoni hija nieqsa mill-ħajja tas-saċerdot, mill-ħajja tal-patri, tas-soru, tal-evanġelizzatur, allura aħna dejjem ninqabdu fi proġetti x'jaħdem x'ma jaħdem, se nagħmlu x'mhux se nagħmlu. Meta nitilqu mill-kontemplazzjoni, mill-ħarsa tagħna ta' Alla x'qed jagħmel, it's amazing kemm hija differenti u ma nistax nagħtikom risposta. Irridu nikkontemplaw, irridu nħallu l-mulej jurina u x'qiegħed jagħmel fil-qlub tan-nies biex aħna nikkoperaw miegħu, dik hija l-pastorali vera. Ġesu kien jaħdem jagħmel dak li kien jara il-missier jagħmel. Eżisti. U nerġa' ngħid din hija ħaġa meraviljuża, hija ħaġa li tittoħroġ mill-intimità. Ġesu f'intimità mal-missier jarah. U dak li jarah jagħmlu huwa wkoll. Kemm għandna bżonn eżisti anke aħna il-koll kemm aħna niħtlu aktar nikkontemplaw dak li jagħmel Ġesu irridu nagħmlu aħna, mhux nivvintaw xi ħaġa oħra. Min-naħa l-oħra ma nix nibżgħu nagħmlu dak li jagħmel Ġesu. Ġesu pritka ma nibżgħux nipritkaw. Ġesu kien jagħmilha ma' kulħadd anke mal-iktar midinbin magħrufa, ma nibżgħux anke aħna. Ġesu kien kritikat għax kien jagħmilha mal-midinbin. Ma nibżgħux li anke aħna biex nagħmlu dak li jagħmel Ġesu niġu kritikati. Ġesu keċċa xjaten min-nies. Anke aħna rridu nkeċċu xjaten eżistijej. Il-ħajja tagħna hija taqbida max-xitan, mhux biss b'mod personali, imma anke meta qegħdin evanġelizzaw, anke aħna meta qegħdin saċerdoti, qegħdin niddiljaw man-nies. Għandna missjoni wkoll li nkeċċu xjaten. Għax hekk naraw il-Ġesu jagħmel. U aħna rridu ngħidu bħal Ġesu. Li aħna bħala wlied ma nagħmlu xejn jekk mhux dak li naraw il-Ġesu jagħmel. Ġesu fejja aħna fejqu. Irridu nkunu strument ta' fejqan kif Ġesu kien strument ta' fejqan fi din il-missier. Irridu nġibu l-fejqan tal-mulej kif Ġesu ġab il-fejqan tal-missier. Dak li naraw il-Ġesu jagħmel aħna
irridu namluh. Dak li naraw il-Ġesu jagħmel fil-Vanġeli wara irridu nikkontemplaw ta' spiss il-Vanġeli, aħna nkomplu nagħmluh. Ġesu kien jgħallem, aħna nkomplu nagħmlu. Nagħmlu dak li kien jagħmlu, ma nivvintawx ħaġa oħra. Ġwanni Pawlu Tieni fil-bidu tal-millenju ġdid fit-Appostola kien qalilna il-pjan tal-Knisja huwa diġà lest huwa l-Vanġelu, huwa li narfu li nħobbu, inxandru naqdu l-Ġesu Kristu. Issa biex imbagħad immorru ngawduh fil-ħajta dejjem. L-għaxar ħaġa li naraw il-Ġesu jagħmel eżistijaj bħala iben, u dejjem hekk nifokaw fuq Ġesu, imma anke biex aħna nimitawh bil-qawwa tal-Ispirtu Santu nerġa' ngħid. Ġesu kien jgħid id-diskors tiegħu kien dak li jisma' mela jagħmel dak li jara. Importanti l-azzjoni hija maquda mal-viżjoni. Il-kelma hija marbuta ma' smigħ. Araw daw it-tnejn f'Ġesu huma maqudin ħaġa waħda. L-azzjoni x'jagħmel maqut mal-viżjoni, mela ma jagħmel xejn jekk ma jarax. Mela Ġesu jibda b'viżjoni li ssir azzjoni. Aħna xi drabi nagħmlu azzjoni mingħajr viżjoni, no? Issa u Ġesu però anke l-kelma tiegħu hija frott ismieħ tiegħu. Ġesu l-ewwel li tkellem, imma qabel ma jitkellem Ġesu jisma'. U dana jidilna ċar fil-Vanġelu skont San Ġwanna darb'oħra kapitlu 8 vers 28. Meta jgħid meta terfu l-fuq bin il-bniedem u mbagħad tarfu li jiena hu u li minn rajja ma nagħmel xejn imma li nitkellem skont mallimni l-missier. Li u Ġesu jgħid skont malmu skont ma qallu il-missier. L-istess ħaġa eżistijaj f'San Ġwan kapitlu 14 vers 24 jgħidilna il-kelma li qegħdin tisimgħu mhijiex tiegħi imma tal-missier li batni. Ġesu anke pereżempju f'San Ġwan kapitlu 12 vers 49 jgħidilna għax jien meċċejn mill-moħħi imma kien dak li batni ġifieri il-missier li ordnali xi ngħid u nitkellem. Araw eżisti Ġesu ma jgħid xejn jekk qabel ma jisimgħux. Ekku li ben. Ġesu mhux awtonomu mill-missier, ma jagħmilx dak li ma jarax il-missier jagħmel, ma jitkellemx indipendentament mill-missier. Issa aħna wliet eżisti bħala nsara, aħna rridu anke noqogħdu attenti jekk irridu kunu wliet x'nisimgħu. Għax aħna nistgħu mpaċċbċu ngħidu dak li jgħidu l-politiċi, dak li jgħidu l-opinjonisti, dak li jgħidu l-istudjużi, imma n-nisrani li tgħid dak li jisma' l-Ġesu jgħidlu. U allura kemm għandna bżonn nisimgħu l-kelma t'Alla biex nitkellmu l-kelma t'Alla. Mhux bħala nsara nispiċċaw ngħidu xi jgħid kulħadd imma xi Ġesu ma ngħiduhx. Hija tradiment tan-nisrani quddiem Kristu. Meta ma jgħidx dak li jisma' l-Ġesu jgħid. U allura rridu noqogħdu attenti eżisti li aħna nisimgħu ma naħallux ix-xitanja minna torox, ma naħallux id-dinja tarraxna. Ma nħallux il-problemi li nkwiet tal-ħajja jtarxuna mill-kelma t'Alla. Għandna bżonn nisimgħu maħbubin tiegħi. Biex aħna ngħidu dak li qal Ġesu, mhux l-opinjoni tagħna u għandna bżonna ħafna eżisti. Anke aħna bħala saċerdoti maħniex hemmhekk biex fil-pried kif il-qrar ngħidu x'naħseb jien x'inhi l-opinjoni tiegħi jien x'inħossni u l-aħjar. Le eżisti aħna din hemm biex nagħtu l-poplu t'Alla il-kelma tiegħu. Mhijiex xi ħaġa tagħna. Ġesu ma jiġix jagħti kliem minn moħħu ma dak li sema l-missier jgħidu, però aħna m'għandniex ċans nitolbu, m'għandniex ċans nikkontemplaw il-kelma t'Alla, m'għandniex ċans nisimgħu l-Ispirtu x'qed jgħidilna, allura sejrin ngħidu biss idejat tagħna. U l-idejat tagħna frankament ma jwasslu kienu xejn. Aħna qabel ma aħna saċerdoti aħna wlied u jridu nġibu ruħna anke fil-ministeru tagħna bħala wlied li jisimgħu u mbagħad saċerdoti li jippretkaw. U din eżistijaj nerġa' ngħidha lina l-kol. Għandna bżonn ħafna eżistijaj li anke aħna l-kol kemm aħna nixbħu lil Ġesu bħala wlied jiena rrid nisma' l-vuċi tal-missier x'għandu xi jgħid li hu. Għax aħna nistgħu nisimgħu il-pariri ta' kulħadd anke fil-problemi tagħna, psikjatri, psikoloġi, counselor, saċerdoti, hija tajba. Però tiġi l-moment jgħidlu mulej jien x'għandek xi tgħid fuq dil-ixxju tiegħi, jien x'għandek xi tgħid. Iridu nisimgħu. L-ulied vera jisimgħu il-missier. Il-missieriet iweġġgħu l-ommijiet jekk it-tfal jisimgħu mill-ħbieb ma jisimgħux lilhom.
l-istess ħaġa Alla tagħna. U kemm il-drabi aħna nagħmlu hekk minkejja li aħna adulti nisimgħu il-ħbieb, nisimgħu kulħadd imma ma nisimgħux lilu. U li tant iħobbna. Il-kelma tiegħu hija verità għalina. Jalla sistijaj, hekk aħna nkomplu nħaffru u narfu l-Ġesu bħala eben li qed jurina lill-missier, imma fl-istess ħin jallimna wkoll kif aħna inġibu ruħna ta' wlieta li Ġesu huwa il-mudell tagħna.